L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni Ġermaniża Scope Ratings affermat mill-ġdid l-aħjar rating għall-ekonomija Maltija fil-grad ta' A+. L-esperti ta' Scope Ratings magħrufa li ma jħarsu lejn wiċħat ibbażaw dan ir-rating eċċellenti fuq 3 fatturi fosthom il-potenzjal qawwi ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Imbagħad issemma r-rekord tal-Gvern ta' għaqal fil-qagħda fiskali tiegħu u l-pożizzjoni esterna b'saħħitha ta' pajjiżna. L-esperti Ġermaniżi nnutaw li s-sena l-oħra it-tkabbir tal-ġid nazzjonali laħaq 9.4%, prestazzjoni ferm aktar b'saħħitha milli kien antiċipat. Dan il-fatt dwar it-tkabbir fil-ġid nazzjonali ippoġġi lil Malta fost l-aktar ekonomiji tal-Unjoni Ewropea li qed jirkupraw malajr. Fil-valutazzjoni tagħhom Scope Ratings argumentaw li Malta rnexxielha tillimita l-impatt strutturali tal-pandemija u li sissa il-pajjiż kien milqut b'mod limitat ferm mill-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna. Dan l-aktar minħabba li bis-saħħa ta' intervent qawwi tal-Gvern l-impatt ta' żieda fl-inflazzjoni kien limitat. L-esperti tal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu irnutaw ukoll li meta mqabbel ma' pajjiżi Ewropej oħra, Malta kienet kapaċi trażżan ir-rata tal-qatt matul il-pandemija. Fil-fatt matul il-pandemija, Malta rreġistrat l-inqas livell ta' qatt fl-istorja. Issemmew ukoll bosta miżuri effettivi li tal-Gvern biex kien ta' spalla għan-negozju u l-ħaddiema bħal Covid Wage Supplement. Huwa proprju r-riżultat ta' din l-għajnuna li Malta immeqjusa li għandha prospetti ta' tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Quddiem argumenti tal-Oppożizzjoni li l-Gvern tilef il-kontroll tal-finanzi pubbliċi m'hemm l-ebda ħiel ta' kritika min-naħa ta' Scope Ratings fir-rapport tagħha. Minflok l-esperti ta' Scope Ratings qed jistennew li l-pis tad-dejn nazzjonali sejjer jistabilizza u jibqa' sostenibbli. L-Aġenzija Ġermaniża nnotat ukoll li l-ekonomija Maltija hija fost l-inqas fl-Ewropa fejn tidħol l-intensività tal-użu tal-karbonju ras ar ras u kisbet wieħed mill-aktar tnaqqis fl-intensità tal-karbonju fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fl-aħħar snin. Barra minn hekk Scope Ratings irramarkaw ukoll li frott il-politika soċjali b'saħħitha tal-Gvern flimkien mal-impatt pożittiv ta' tkabbir ekonomiku li laħaq lil ħafna, il-kundizzjonijiet soċjali tjiebu b'mod sostanzjali f'Malta. L-esperti Ġermaniżi nnutaw ukoll li ħafna riformi għat-tisħiħ tal-istat ta' dritt u l-governanza ġew implementati minn gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela u mistennija riformi addizzjonali taħt il-gvern rikonfermat ta' Dr. Abela. Ir-rapport semma wkoll il-progress tajjeb li sar fir-riformi maqbula mal-FATF.